F'Isla, il-mexxej Laburista Joseph Muscat semma kif kunsilli lokali ġodda b'maġġoranza Laburista ser iżidu is-CCTV cameras fil-lokalitajiet. Lan ta' dawn il-kameras mhux ser ikun li jagħtu ċitazzjonijiet iżda biex iħarsu lil nies vulnerabbli u jnaqsu l-kriminalità u l-vandaliżmu. Is-sindku tal-lokalità John Assa semma kif Ġnien Gardiola kien wieħed mis-suċċessi tal-lokalità li ser ikompli jkun żviluppat permezz ta' CCTV cameras u dawl ġdid. Fil-leġislatura li jmiss jekk il-poplu jagħti fiduċja lil kunsill lokali b'maġġoranza Laburista, is-swar tal-lokalità ikunu restawrati. Is-sindku saħaq fuq l-importanza tal-proġetti kulturali fl-Isla. Li tħanna għal proġetti ieħor interkulturali kif ngħixu aħjar minkejja d-diversità tal-lokalitajiet u b'dan rbaħna l-ewwel premju tal-award minn Brussels. Joseph Muscat semma kif fl-Isla l-Kunsill Lokali kiseb ir-riżultati minkejja l-problemi li sab mill-Gvern ċentrali. Ewlenin fosthom il-problema ta' nuqqas ta' fondi mill-Gvern li mal-lokazzjoni ta' fondi kompli tonqos wara l-aħħar reviżjoni tal-budget. Aħna kull manna turnover fil-lokalità tagħna hija ta' 30,000. Bi 30,000 għajdli tista' tagħmel meta tiġi biex tagħmel triq li triq tal-inqas materjalment tiswi għal 100,000 euro. Mela għandek l-snin ma tista' tagħmel xejn fil-lokalità tiegħek. John Assa għalli meta l-Kunsill Lokali applika l-Public-Private Partnership biex jagħmel 4 toroq, sar jaf li biex juża din l-iskema il-kuntrattur rid imax ta' 40% biex jitħallas fi 8 snin. Kien għalhekk li l-Kunsill Lokali ddeċieda li ma jidħolx f'dejn li mhux sostenibbli. Joseph Muscat faħħar din id-deċiżjoni tal-Kunsill Lokali bħala turija ta' tmexxija baqal. Il-mexxej Laburista fakkar li anke f'Ħażebbuġ is-sindku tal-lokalità sab l-istess problema fuq din l-iskema. Gvern ġdid jemmel li għandu jsir aktar xogħol fl-infrastruttura tal-lokalitajiet tagħna. U għalhekk jgħin kull kunsill lokali rilevanti mill-maġġoranza li jkollu, għal kontrarju ta' dak li qal Lorenz Gonzi fejn nhar il-ħadd stqar li fil-Mosta lest li jgħin kunsill lokali b'maġġoranza nazzjonalista. Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista fih 17 il-punt konkret, differenza mill-manifest ta' Gonzi PN li fih biss numru ta' stqarrijiet u intenzjonijiet banqas minn 5 punti konkreti, temm jgħid Joseph Muscat.